Inselmilkom u nistedinkom għal 158 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Min qalbi nawguralkom sena liturġika ġdida b'dan iż-żmien tal-Avvent li sejrin nibdew u li ħejjina b'mod partikolari għal-festa l-kbira tal-Milied. L-ewwel kelma li sejrin nisimgħu f'dan l-ewwel ħadd tal-Avvent hija l-kelma tal-Profeta Iżajija fl-ewwel qari illi toħroġ karba minn qalbu. Mulej mhux li kont iċċarrat is-smewiet u tinżel minn hemm. Xi ġmiel. Il-Profeta Iżajija f'isem il-poplu jaraf id-dnub tiegħu, jaraf id-dnub tal-poplu, id-dieqa tal-poplu, kważi l-inkapaċità tal-poplu illi jifraħ u jagħmel pass il quddiem. U għalhekk il-Profeta jħoss illi s-salvazzjoni bil-fors neċessarjament trid tiġi mill-mulej. Int missierna jgħidlu, int il-feddej tagħna, int dak illi jaħdem it-tafal, aħna t-tafal u int il-fuħħari. Mhux li kont iċċarrat is-smewiet u tinżel minn hemm. Ġmiel ta' kelma li tfakkarna fiż-żewġ miġiet ta' Alla, fiż-żewġ miġiet ta' Ġesu. It-tieni miġja fil-glorja li l-Avvent jitfa' l-ħarsa tagħna fuqha propju fl-ewwel parti tiegħu u fil-miġja storika tal-iben Alla li jsir bniedem għalina u jitwielet minn Marija Verġni. Tassew Alla jrid isalvana. Tassew Alla se jċarrat is-smewiet u jinżel minn hemm fuq. Mhux ta' bxejn għalhekk allura illi il-Vanġelu tal-ewwel ħadd tal-Avvent meħud minn San Mark Ġesu jħeġġiġna biex aħna nisru. Kulħadd fuq xogħlu bħala għaddejja tas-sit għandna nisru u nistennew biex niltaqgħu mal-mulej fit-tieni miġja tiegħu. Kulħadd fuq xogħlu jgħid Ġesu, kulħadd skont is-sejħa u l-vokazzjoni li l-mulej sejħinna għaliha. Sara stennija li titlob minna fedeltà, perseveranza u li nimxu l-qudiem mingħajr ma naqtaw qalbna. L-ewwel insara kienu jistennew bil-ħerqa lil Ġesu u anke aħna nagħmlu tagħhom, nagħmlu tagħna it-talba tagħhom. Maranatà, ejja mulej Ġesu. Ejja fil-glorja tiegħek. Imma veru għad għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Il-konferma hija it-twelid tiegħu. Bħalma ġie 2000 sena ilu u sejrin niċċelebraw din il-ġrajja fis-solennità tal-Milied, hekk il-mulej għad jerġa' jiġi fil-glorja biex jilqana għandu. Mhux li kont iċċarrat is-smewiet u tinżel minn hemm. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.